Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Grazzja lilkom Muslim minn Alla Missierna u Sidna Ġesu Kristu. U teleżis illum qed nofru di l-Quddisa għall-erwieħ tal-familja Zammit. Hekk illum 17 ta' Diċembru, hekk il-liturġija tibda l-aħħar perjodu ta' żmien tal-Avvent. Dak li jenna nfakru bil-Ġesu li ġie 2000 sen ilu. U biex nitħew tajjeb għal dan misteru li issa qegħdin niċċelebraw, ejjew nitolbu maħfra l-mulej għal dawk id-drabi li fihom inqasni. Int li sirt bniedem bħalna u salvajtna, mulej ħnina. Int li mittalina fuq is-salib, Kristu ħnina. Int li ftaħtilna triq tas-sema, mulej ħnina. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubitna u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla li ħlaqt il-bniedem u fdejtu, intrid li jibnek isir bniedem minnhom li baqgħet dejjem verġni. Fi ħnina tiegħek ilqa' talb tagħna biex ibnek il-waħdin li sar bniedem bħalna jagħtina sehem fin-natura tiegħu ta' Alla u li hu Alla u miegħek jgħix wisaldan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qarim il-ktieb tal-Ġenesi. F'dak iż-żmien Ġakob sejjaħ lil uliedu u qalilhom: inġabru u isimgħu ulied Ġakob, għatu widen lill-Iżrael missierkom. Ġuda, int lilek ifaħruk ħutek, idek fuq ras l-edewwa tiegħek u quddiemek imilu ulied missierek. Int ferħ tal-jun o Ġuda, int tibni mill-priża tiela. Bħal il-jun imkennen mimdud bħal mart l-jun, min se jqajmek? Ix-xettru minn id Ġuda ma jitneħħiex u l-ħatar minn bejn riġleħ sakemm iġibulu il-ħaraġ u minnu il-ġnus jisimgħu. Il-kelma tal-mulej. Tħaddar f'jiemu il-ġustizzja u s-sliem, tħaddar f'jiemu il-ġustizzja u s-sliem. U Alla, għati lis-sultan il-ħaq tiegħek, il-ġustizzja tiegħek lil bin is-sultan biex jiġġudika il-poplu tiegħek bil-ġustizzja u bil-ħaq l-imsejknin tiegħek. Tħaddar f'jiemu il-ġustizzja u s-sliem. Jinżel mill-muntanji s-sliem lill-poplu, tinżel mill-għoljiet il-ġustizzja u iħares id-dritt tal-imsejknin tal-poplu, isalva lill-fqajrin. Tħaddar f'jiemu il-ġustizzja u s-sliem. Tħaddar f'jiemu l-ġustizzja u s-sliem kotran sa ma jintemm il-qamar, isaltan minn baħar sa baħar u mixmara sa truf l-art. Tħaddar f'jiemu il-ġustizzja u s-sliem. Ismu jibqa' jissemma għal dejjem, idum ismu sakemm iddum ix-xemx, bih jitbierku l-ġnus kollha tal-art, il-popli kollha isejħulu ħieni. Tħaddar f'jiemu il-ġustizzja u s-sliem. Alleluja, alleluja. U għerf tal-għoli li tqassam kollox bil-qawwa u l-ħlewwa, ejja għallimna triq il-għaqal. Alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelu skont San Mattew. Ktieb in-nisel ta' Ġesu Kristu bin David bin Abraham. Abraham nissel lil Iżak, Iżak nissel lil Ġakob, Ġakob nissel lil Ġuda u lil Ħudu. Ġuda nissel lil Fares u lil Zarah minn Tamar. Fares nissel lil Hesron. Hezron nissel lil-Aram, Aram nissel lil-Abihud, Abihud nissel lil-Naħson, Naħson nissel lil-Salmon, Salmon nissel lil-Boaz min Rahab,
Boaz nissel lil-Obed minn Rut. Obed nissel lil Jesse. Jesse nissel lil David is-Sultan. David nissel lil Salamun mill-mara ta' Urija. Salamun nissel lil Roboam. Roboam nissel lil Abija. Abija nissel lil Asa. Asa nissel lil Josafat. Josafat nissel lil Joram. Joram nissel lil Uzija. Uzija nissel lil Joatam. Joatam nissel lil Ahas. Ahas nissel lil Hezekiya. Hezekiya nissel lil Manassi. Manassi nissel lil Amon. Amon nissel lil Josija. Josija nissel lil Ġekonija u lil Hutu. Kien żmien l-eżilju fil-Babilonja. Wara l-eżilju f'Babilonja, Ġekonija nissel lil Salatjel. Salatjel nissel lil Zorobabel. Zorobabel nissel lil Abihud. Abihud nissel lil Eljakim. Eljakim nissel lil Azor. Azor nissel lil Sadok. Sadok nissel lil Akim. Akim nissel lil Elihud. Elihud nissel lil Eleazar. Eleazar nissel lil Mattan. Mattan nissel lil Ġakob. Ġakob nissel lil Ġuseppi, ir-raġel ta' Marija, li minna twieled Ġesu li sejħulu il-Messija. Mela n-nisel kollu kien minn Abraham sa David 14 il-nisel. Minn David sal-eżilju f'Babilonja 14 il-nisel. Mill-eżilju tal-Babilonja sal-Messija 14 il-nisel. Il-kelma tal-mulej. Ek dal-Vanġelu li nistgħu ngħidu bih nibdew din it-tieni parti u l-aħħar parti tal-Avvent ilaqqana mal-arblu tar-razza ta' Ġesu. X'jurina dan? Jurina li għalkemm Ġesu kien frott tal-Ispiritu Santu kien qiegħed iġorr miegħu nistgħu ngħidu l-arblu tar-razza. U Ġesu bil-miġja tiegħu nistgħu ngħidu li qaddes dan l-arblu tar-razza kollu. U fost dawn in-nies li semmejna huma nies bħalna hekk bit-tajjeb u l-ħażin tagħhom. Ma nistgħux insemmuhom kollha għax għandna 14 nisel għal 3 darbiet fuq 40 nisel. Però ħanaqbad timqar 2 minnhom jew 3 jew anke wieħed biex nindunaw li r-razza ta' Ġesu ma kienitx xi razza ideali imma fija kien hemm kollox. Kull diffikultà li forsi aħna ntaqgħu magħha jew kull ħażen li minn għalina u kbir jinsab kollu f'din ir-razza ta' Ġesu. U din tagħtina ħafna kuraġġ. Għaliex meta niġu biex inħarsu lejn il-ħajja tagħna, forsi xi drabi meta nkunu ser nagħmlu t-tajjeb, il-ħażin iġibilna xi nuqqas li għamilna li aħna maħniex perfetti, li l-familja tagħna mhix perfetta, li l-Knisja li tagħha nagħmlu parti mhix perfetta, is-soċjetà mhix perfetta. U dawn il-ħsibijiet ħafna drabi jispiċċew jaqtgħuna qalbna u ma jħallunix nagħmlu t-tajjeb. Ġesu ma għamilx hekk, Ġesu baqa' għaddej u ssupera dawn il-limiti frott in-natura umana. Hekk quddiem għajnejja ġie David x'inħares lejn il-Vanġelu. Dan David li kien il-mażul ta' Alla li n-nisel tiegħu li minnu twieled imbagħad il-Messija ma kienx wieħed mit-tfal tan-nisa tiegħu, u David kellu ħafna nisa, kellu mal-1000 waħda jgħidu, imma mill-mara ta' Urija li spiċċa ra wara li għamel lejl rieqed qam f'nofsinhar ħares ra tinħasel waqa' magħha u biex prova jaħbi d-dnub tiegħu biex jaħbih sejjaħ lil żewġa Urija
mill-gwerra u xi maċċettax li jorqod magħha dan Urija, David għamel b'tali mod li dan jiġi maqtul fil-gwerra. Żball li mbagħad wassal għal qtil, però xorta minn dak in-nisel frod dik il-mara baqgħet għaddejja il-linja li minnha mbagħad twieled Ġesu. Hemm ħafna oħrajn f'din il-linja. M'hemm bżonn insemmuha, l-importanti li fehmna l-punt. Il-punt li jixtieq twassilna l-kelma talla llum li Ġesu għandu n-nisel tiegħu, f'dan in-nisel hemm kemm nies tajbin, kemm nies ħżiena, hemm nies li għamlu kemm tajjeb u kemm ħażin fil-ħajja tagħhom. Ma jimpurtax, bħalna bħal kull wieħed waħda minna, aħna nagħmlu momenti affarijiet qaddis, affarijiet tajbin u jiġu wkoll il-momenti tal-waqa. L-importanti li nqumu u nibqgħu mixja nagħmlu it-tajjeb. Jew fiskiet illum nitolbu fuq dan, jew inħallu il-mulej jispirana biex nagħmlu aktar tajjeb, jagħtina l-qawwa biex nagħmluh u jekk jiġi qtih il-qalb inħalluh warajna għax Ġesu diġà salvana. Fiskiet nitolbu fuq dan. U issa nqumu bil-wifqa biex irresqu talbna il-missierna tas-sema. Tolbuk Missier ħanina għall-Knisja, għall-Papa, għall-isqfijiet tas-saċerdoti biex bħala Knisja tibqa' dejjem tagħmel it-tajjeb minkejja il-ħażen li jista' jkun hemm fiha. Nitolbuk għalina l-koll biex meta nħarsu lejn il-passat tagħna tal-familja tagħna ma naqtgħux qalbna imma nittamaw aktar fik għax bik u permezz tiegħek nistgħu nibqgħu nagħmlu it-tajjeb. Nitolbu. Resqulek Missier ukoll il-Pellegrini kollha jiġu jżuru dan is-santwarju. Għinhom biex dan il-post ikun mezz biex huma jissaħħu fir-relazzjoni tagħhom miegħek. Nitolbu. U issa fiskiet jew resqu talbina il-missierna tas-sema. Nitolbu dan kollu bi Kristu Sidna. Tolbuħuti bil-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Xwa tifħiru l-glorja tesmu, aħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Qaddes mulej l-offerti tal-Knisja tiegħek. Watina li b'dawn il-misteri qaddisa ikun jistħoqilna nitwettqu bħobb is-sema. Bi Kristu Sidna, il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħħar lil mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier qaddisa Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem kullimkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Lilu ħabbru l-profeti kollha fix-xandir tagħhom. L-onveġ nistennietu bl-akbar għoża. Ġwanni ħabru b'tifħir meta qorob u rieħ meta wasal. U qiegħed jagħtina li bil-ferħ nitħejjew għall-misteru ta' twelid tiegħu biex isibna nisru u nitolbu u nitennew fit-tifħir tiegħu. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, matroni u mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-eżerċ tas-sema,
intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bl-għeda. Qaddis. Mlej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola ta' smawiet. Imbierek min ġej fis-sem il-mulej. Osanna fl-ola ta' smawiet. Qaddis tassew int mulej tilajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxiepli tiegħu qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa l-kalċ reġrat il-ħajr, tal id-dixxiepli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu il-kol, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, nħabru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-feħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kaġġ tas-salvazzjoni, u rraddulek ħajr, għax ogħġbok tilqana quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, li għandna nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaq fl-imħabba, fl-imkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fl-erwieħ tal-familja Żammit, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lilna l-koll nitolbu, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, żewġa Ġuseppi, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom, infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu Ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Immexxija mill-istess Spiritu li mexxa lil Ġesu, ejjew nitolbu t-talba li hu stess għallimna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikoll li trittint kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna, bħalma naħfru il-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrid, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-Apostli tiegħek inħallilkom islim nagħtikom islim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li jint trid fija, int li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Alla, neħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina.
ħaruf Talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf Talla li tneħħid nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt bis kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Il-ġisem ta' Kristu. Nitolbu. Issa li tqarbilna bika lis-sema, nitolbuk Alla tista' kollox biex timlina bix-xewqa li quddiem Kristu ibnek li ġej inkunu niddu bħall-imsiebaħ kollha dawl mixewla mill-Ispirtu Qaddis tiegħek. Bi Kristu Sidna il-mulej magħkom. U jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.